Il-Kummissjoni Ewropea hija tal-opinjoni li l-pjan ta' ristrutturar jindirizza b'mod xieraq il-problemi finanzjarji tal-Air Malta. Fi stqarrija l-Kummissjoni qalet li l-miżuri ta' ristrutturar bħal tnaqqis fil-kapaċità minn ċerti rotot u l-beħ ta' assi għandhom jiżguraw il-vijabilità fit-tul mingħajr appoġġ kontinwu mill-Istat. F'Novembru tal-2010 l-Kummissjoni kienet awtorizzat lill gvern sabiex isellef 52 miljun euro lill-Air Malta li ma' għajnuna kienet suġġett tal pjan ta' ristrutturar li kellu jitlesta fi żmien 6 xhur. F'Mejju tal-2011 Malta mbagħad reġgħet talbet lill-Kummissjoni Ewropea sabiex tagħti lill-Air Malta aktar flus. Il-Kummissjoni kienet qajmet ta' dubji dwar jekk il-pjan ta' ristrutturar kienx konformi mar-rekwiżiti tal-linji gwida tal-Unjoni Ewropea dwar is-salvataġġ u r-ristrutturar. Għalhekk f'Jannar tal-2012 il-Kummissjoni fetħet investigazzjoni. L-investigazzjoni tal-Kummissjoni sabet li l-pjan ta' ristrutturar li jkopri perjodu ta' 5 snin, jiġifieri sa Novembru 2015, huwa bbażat fuq suppożizzjonijiet realistiċi u għandu jippermetti lill-Air Malta issir vijabbli fi żmien raġonevoli. Il-Kummissjoni qalet ukoll li loti ta' flus li l-Gvern kien ta' lill-kumpanija fis-sena 2004 sar skont il-kondizzjonijiet tas-suq u għalhekk mhux kontra ir-regoli tal-Unjoni Ewropea.